Iktar dettalji mir-rapport tal-Uffiċċju tal-Awditur Ġenerali dwar il-mod kif kienu jitqassmu fondi lil kunsilli lokali taħt Gvern Nazzjonalista. Dan meta responsabbli kien hemm ix-Shadow Minister Chris Said. Ta' interess partikolari huma l-ħlasijiet li saru minn fondi għal proġetti bi sħubija mal-privat fi skemi marbuta ma' toroq. Mill-bidu ta' din l-iskema ntilfu xejn inqas minn 6,400,000 euro, bl-ikbar ammont ta' flus inħarġu fl-2012 meta bdiet toqrob l-elezzjoni ġenerali. Kien hemm kont speċjali allokat biex minnu jingħataw wiċċ ċertu toroq, iżda jirriżulta li saru numru sew ta' tranzazzjonijiet li ma kinux jikkorrispondu għall-iskema li taħtu kien jaqa' dan il-kont. Ir-records li kienu jinżammu minn dan id-dipartiment tal-Gvern Lokali ma kinux jiddistingwixxu bejn xogħol li kien isir bi sħubija mal-privat u xogħlijiet oħra. L-Awditur Ġenerali daħal f'bosta eżempji, fosthom fil-Munxar. Hawn il-Kunsill Lokali ingħata 195,054 euro għall-uċuħ ġodda tat-toroq. Ammont li l-Uffiċċju tal-Awditur diġà kellu problemi bih għaliex qabeż sew l-ammont kommess mid-Dipartiment tal-Gvern Lokali. Jekk dan mhux biżżejjed, il-Kunsill irċieva 20,000 euro oħra għal xogħol relatat mal-Pjazza tal-Knisja. Kien is-Segretarju Privat tal-Prim Ministru li awtorizza din is-somma. Kassimi li seħħ fl-Imġar, fejn xogħol fit-triq il-kbira kellu jitħallas mill-Gvern ċentrali. Iżda wara ntħil tas-Segretarju Parlamentari, it-triq spiċċat ikkonsidrata parti mill-proġett bi sħubija mal-privat u taħt din l-iskema spiċċaw ingħataw 25,000 euro. Meta mistoqsi s-Segretarju Parlamentari qal li ma jiftakarx dan il-każ partikolari. Hemm bosta każijiet oħra. Fil-Mellieħa 31,800 euro ingħataw għal xogħol ta' tisbieħ li ma kienx jaqa' taħt l-iskema u li sal-lum mhux spjegati. Fil-Mosta l-Kunsill ingħata 75,000 euro wara korrispondenza mas-Segretarjat Parlamentari. F'Ħalkirkop, il-Madlina u l-Imqabba ntużaw fondi mill-iskema bejn il-Gvern u l-Privat wara li kienu eżawriti fondi mill-Uffiċċju tal-Prim Ministru. Somhom li jilaħqu 500,000 euro. Fin-Naxxar m'hemm ebda dokumentazzjoni dwar l-allokazzjoni ta' 78,000 euro għal xogħlijiet f'wiċċ triq V Boron. Eżempji li jkomplu jiġdu l-mod dilettantesk li bih Partit Nazzjonalista fil-Gvern kien imexxi. Chris Said dak iż-żmien responsabbli mill-Kunsilli Lokali illum għadu Shadow Minister fl-oppożizzjoni ta' Simon Busuttil.